ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Iwa lanqas ix-xemat ma' drittat. Darba waħda kien hemm mara, kienet anzjana, xara kien dejjem imħabbel imma miġbur. Kien qisu melħ imħallat mal-bżar, kellha iktar melħ milli bżar. Ir-rigi fuq ħaddejha kienu fondi, idejha kollha imkemxin. Dwiefer twal u ħwejjeġa mhux daqshekk indaf. Kienet tilbeż żarbun ta' xi raġel mingħajr lazz ma jinqafilx. Min jaf minn fejn kienet ġabitum dak iż-żarbun. Ara tiegħi dejjem nadif u llustrat. Ejjew l-hawn tħarsux leha dik is-saħħara. Hekk kienu jgħidu xi nies biex leha u liedhom ma jersqux. Imma kif saret hekk dik il-mara? Naħseb xi darba kellha ġenituri, tajt kellha ħuta wkoll, u raġel u tfal tajt ma kellix. Min ġo tieqa fir-raħal u wieħed raġel xwejjaħ iktar minna kien jixħed biċċa ħobs lil din ix-xwejħa, biċċa żgħira kemm titrejjaq imma friska. Kien jgħidilha biex ma tistriħx mal-ħajt u tmur tiekol ftit il-bogħod. Min kien dak ir-raġel tajt? Għaliex kien jitfa' dil-biċċa ħobs lil din il-mara xwejħa mela din għasfur. Ix-xwejħa però kienet kuntenta, kienet tieħu magħha dik il-biċċa ħobs ġol-bosk. Kienet tpoġġi qrib l-ar fejn kienet torqod fuq biċċtejn kartun. Imma qabel kienet tmur fejn innixxija tnixxi minn ġol-blat. Għażiża nixxija tiegħi, nista' naħsel idi u wiċċi qabel niekol biċċa ħobs? Tajt vera din kienet tkellima lin-nixxija. Stramba di. Tista' kienet twieġeb in-nixxija? Tweġibha wkoll di. Kif tkun lesta ejja ixrob u għejd li ftit xrajt u x'qalu fir-raħal illum. Iva, hekk nagħmel ħabiba tiegħi. Il-boss kien imżejjen b'natura ta' ġmiel li ma bħalu. Il-wien ta' aħdar wieħed mhux bħal ieħor. Peprin, lellux, leblieba roża u bajda, blanzuni sofor u kull xorta ta' fjuri. Il-ħaxix kien jixxeblek minn siġra l-oħra qisu purtira miġmuha min-nofs. Blat, ġebel, bebbux, nemel, nannakoli, frifed, znazan u mal-lejl familji sħaħ ta' qniefet. Isa ħej hawn tajjeb tmur toqgħod ġol-bosk qisu kemm tara annimali u insetti. Intom ġieli rqattu ġol-bosk għajduli xejn. Ix-xwejħa kienet tiekol il-ħobs gidma gidma, b'kull gidma żgħira daqs dik ta' tifla, u b'hekk kienet iddum tiekol. Ħdejha kien jiġi kelb b'għajnejh lewża, b'suf sabiħ u folt u b'dembu oħxon sabiħ ferm. Dejjem l-istess, narak iktar tard ksib tiegħi.